Association li jisponsorjaw dan il-programm, rappresentant tal-Homeowners Association Simon De Bono prezenti f'kull programm. Tislima Simon. Tawna apprezzata l-għajtuna. Bħal dejjem il-Homeowners Association tkun viċin in-nies. Situazzjoni li nsabu fiha il-Homeowners Association qiegħda tipprova tgħin lil dawk li lanqas biss jaffordjaw illi jixtru maskla. Ġew aħna l-Homeowners Association hija branka tal-Federation of Estate Agents. Alright? Aħna kien naqda li tippreżenta l-estate agents u sensara u bdejna nundunaw il-klijenti tagħna bdew jiġu għandna bil-problemi tagħhom. Waqt disma dawwa fil speċjalizzat ħanagħmluhom għadha għal-jom. U aħna jkollna ħafna kuntatt man-nies. Alla ħabna li hemm il-Facebook għax issa ntellgħu posts u l-membri tagħna qed ngħidu isma' kummentaw fuqha. Importanti għalik x'inhi u jibdaw kulħadd nibda nifhmu. Allura nista' nkunu rappreżentattivi ħafna. Bħalissa l-awtorità saħħa qalu ibsu l-maskra malli toħorġu barra mhux fil-bass u fil-bank u fil-kju u fil-restorant u paċifil malli toħroġ mill-bib il-barra. Allura anke l-isqof kien telaq qal li aħna idunnu l-uru solidarjetà man-nies vulnerabbli billi nirrispettaw ir-regoli li joħorġu daw ta' saħħa. Injora x'qed jgħid il-Gvern, injora x'qed jgħid il-politikanti, injora x'qed jgħid l-Oppożizzjoni, isma' biss dak li qed jgħidulkom it-tobba. Inti l-pariri fuq il-mediċina u fuq saħħtek mingħand tabib toħodha, mhux mingħand mekkenik. Ħanagħmlu waċċa u kulħadd jifhem għadi. Issa l-esperti ta' saħħa, it-tobba, il-kulurgi, x'isimgħu Charmaine, Bartolo, l-Epidurgis, ilbes il-maskra, da' sekk jkun ma titgħamel. Alright, u s-sarfa ħajtek u ħajjet li dawk in-nies li ħadd infettenti. Malli tidħol mid-dar inża bil-maskra b'kollox itfa' kollox il-ħasil murħu xawer biex jekk qabadlek xi ħaġa fuq wiċċek fuq xarek tinħassel u inti tħalt nadif ġo d-dar da bis-sapun 120 seconds żewġ minuti sapun u inti tnadfu. Alright, l-alkohol 10 to 20 seconds, għalhekk jgħidu lek itfa naqra alkohol ġodda. Ħanagħmlu waċara, alkohol etanol. Etanol huwa tajjeb, metanol huwa jemmillek sara u huwa valenus, tiżawx metanol. Jekk hemm dak l-alkohol tal-fireplaces huwa metanol, tużawx. Ara li hemm il-kelma miktub etanol. U jekk tixtru etanol tal-fireplaces huwa rħis ħafna, ħafna ħafna rħis. U kemm iżidu ma' sapun u taħsel bih, jew mal-logħba vera. Grazzi ħafna Simon ta' dik l-introduzzjoni, ħanieqfu għar-reklami, lura hawnhekk issa biex jgħidhom barra mill-iskola minn Marzu li għadda. U ftit tal-ġranet oħra jerġgħu jiftħu l-iskejjel. Simon, x'inhija l-fema tal-homeowners? Aħna għandna dak li jgħidulu the new normal. Di l-pandemija tiġri għadu ma sabux vaċċin, eventment issibu, mela inti trid taġġustja. Mela, dment li fil-bidu ma konniex nafu x'qed jiġru, dħalna ġewwa u ħadmet. Aħna ġejja minn bħal pajjiżi l-oħrajn tal-Ewropa għall-aqwa fid-dinja, l-aqwa fid-dinja. Aħna ġejna zero infections. Right? Issa hawn normalità ġdida. Illum il-ġurnata għandek il-computer, għandek il-mobile, għandek il-wifi u tista' tagħmel bir-remote learning. Hemm ħafna nies kapaċi li jipprogrammaw ħarġu xi app ta' tracing żviluppata mill-Maltin proset, kapaċi ħafna nawguralkom, nifrilkom. Mela aħna rridu naraw kif ħankomplu nagħmlu l-iskola. Mingħajr ma nirperikolaw għax il-mekkaniżmu kif inhu. Mela inti għandek il-lommok jew tzitek jew nantek. Alright? U l-mara llum il-ġurnata tmur taħdem ninkoraġġi xi nisa biex imur jaħdmu biex jista' jgħixu livell ta' ħajja aħjar għax taqal iktar flus u mbagħad it-tfal titħallihom. Jew għan stranġiri ġol l-iskejjel ġodu daw il-daycare centers, kindergartens. Jew nkella mal-mamma ma' tzija, jew ma' nanna, mhux dawk huma il-natural daycare center tiegħek il-kindergarten. Meta jkollok tifel tifla qed imorru l-iskola qed jitħaltu u da kulħadd jixrob bil-flexkun ta' kulħadd u jieklu l-ħellu jbusu u xulxin. U daw jista' jkunu asymptomatic, jieħdu l-COVID. Imma ma jidrux li għandhom. Mbagħad imorru d-dar u jtewa lin-nanna. U nanna tmut. Jiġifieri di rridu naraw li sakemm joħroġ vaċċin naġġastjaw kif naħdmu. Malli toħroġ mill-bib il-barra tilbes maskra. U qgħod fil-grupp familjar tiegħek tgħux tmur tiżżabel u tagħmilha ma' stranġieri. Alright, jekk ħadd mur għand il-grocer ixtri 200-300 euro. Ixtri żewġ x'ismu, għad daħħalhom ġol-cupboard u ġol-freezer biex ma tmurx daqshekk ta' spiss
fej jkun hemm sors ta' kontaminazzjoni li kienet. All right, żommu d-distanzi. U dik hemm diffiċi biex tifhimha din. All right? Issa da sar survey. Biex għamluha times di. U sur times jekk jew qed tiġibu l-isem ta' kulħadd. Jew l-isem ta' ħadd. All right? U da qed jgħidu li 36% 36% tal-ġenituri jidhirlhom li għandhom imorru lura l-iskola. 47, 47% kważi nofs qed jgħidu le ma jridux jibgħatu tfal lura. All right? Issa fuq il-vaċċin 57% jgħidu li meta joħorġ il-vaċċin, ovvjament ikunu xjor li huwa sejf, ħajmorru joħduha. Imma inkwetanti li n-nies qed jiltefu l-fiduċja fl-awtorità għax hemm 43% jgħidu li mhux ħaj joħduha. All right? Mela, u x'inhi l-inkwiet? Li vaċċin is-soltu jieħu 5 snin, 20 sena biex u issa f'daqgħa waħda għandna wieħed f'xarej. Ekku. Iċ-Ċina, aħna tellajna post tista' sewwa fil-Hormones Association, kisru regoli kollha li hemm meta suppost qed tiżviluppa vaċċin. Għamlu ħafna shortcuts. All right? U daw Ċina mhux gvern, Ċina partit komunista huwa partit. All right, u l-partit jikdeb. Mhux kol ma nafux mhux anke Malta jikbu għax jekk tixal in-net qegħdin l-infern. Jekk tixal is-Super One qegħdin il-ġenna u tgħid tisma' m'jistax ikun li din l-istess Malta naħseb il-verità qiegħda x'imkien fin-nofs. All right? U qegħdin jgħidu li issa Settembru 28 ħajjiftaħ d-disat ijiem oħra. U mhumiex ċert eżatt x'inhi s-sitwazzjoni. Il-survey sar mill-EMCS u sar bejn nhar it-tnejn u nhar il-ġimgħa. U l-poll għandu marġun verer ta' 5%. U mbagħad għandek it-tabelli ta' li jerżulta ma nafx jekk ir-reġija għandi xi ħaġa. U t-tabelli huma inkwetanti. Il-fiduċja fiħdan il-gvern qiegħda tonqos. Il-nies mhux qed jemnu l-gvern. Jiena naħseb li l-gvern għandu jieħu pass lura u jħalli fidejn l-awtoritajiet. Aħna mhux qed ngħidlu ma nerġax immorru lura normal, imma rrid ikun normal ġdid, normal iktar safe, kulħadd bil-marelli air conditioner. Li fi żmien l-antik meta kien hemm l-influenza, jien niftakar l-iskola, jiftħu l-bibinu twieqi u għaddej u surifnu u kulħadd sejjerek. Imma kien hemm raġuni għax għamluha. Imma bini antik mhux. Ma x'hekk mhux hekk, mela aħna x'għamilna ġew il-mepa u minn flok dak it-twieq iżgħar qed nagħmlu bħal tal-ħamim hekk. Li meta tiftaħ m'hemmx minn fejn jgħaddi korrent kien hemm raġuni għax fi żmien l-antik konna nagħmluhom daw l-affarijiet. Ma issa ħafna maskri u alkohol u filters meta inti titlaq minn dak li konna mhux ngħiduk li mhix jħżon fih kien hemm raġuni għaliex konna nagħmluhom daw l-affarijiet. Rapporti li persuni ħarġu pożittivi għat-tieni darba bil-COVID-19. Simon. Inkwetanti ħafna. Għax il-teorija tal-herd immunity, herd immunity x'inhi jiena għandi merħla, merħla ta' Maltin. Ħanħallihom jagħmlu li jridu biex imirdu, u mbagħad il-ġisem jipproduċi l-antibodies. U il-preżumption hija li ma jerġax jabdek. Għax l-influenza meta toħodha timrat, u ma jirġax jaqbdek. Di il-Covid tider li hija differenti. All right? Il-Covid, da rapport ta' CNN, u dal-axar fit Times u fil-Gazzetti Maltin, kien hemm rapporti oħrajn, fej daw qegħdin jgħidu. All right, isma, da mhux imbilli ħadta u jgħaddi, lek ma jgħaddi lek, xta? Hemm diversi nies, percentaġġi kbar ta' nies li da qegħdin ikollhom f'idejhom ma jħossux ikollhom il-pins and needles, all right? Il-qalbek tispara it-taħbit tagħha isir veloċi ħafna waqt li tagħmel xi ħaġa sempliċi ma mhux jogging, jaqtalek nifsek, all right? F'każ minnhom qabda l-palpitation sabu meta kien qed tieħu shower. All right? Jiġifieri u qed jispiċċaw lura l-isptar b'mard kroniku. Iġa mhux kulħadd toħodha u jgħaddilek, hemm min joħodha u jibqa' marit, hemm min joħodha ifiq u terġa' toħroġ lu għat-tieni darba il-COVID, mela di tal-herd immunity t-teorija f'dan il-każ jidher ma japplikax. Għaliex
mhux ħadd darba għaddilek. Di għandha xi ħaġa differenti, dar fejqan tiegħu ħajkun il-vaċċin. Għax imbagħad tittaqab u jgħaddilek darba l dejjem. Imma sakemm isibuh, irtu kien hemm normali ġdida. Ħafna kawzjoni, ħafna l-biss tal-maskri. Tmur tixtri ball-affarijiet mill-ħanut f'daqqhom ma terġax tmur lura għal 15-il ġurnata. Hekk titkun in-normalità ġdida. U dan-aħħar ukoll fil-ġurnali xi ħadd kiteb dwar ħbiberija żejda mal-politiċi u n-negozjanti. X'kien da kien hemm Desmin żammit Marmara. U vera jogħġobni kitbit meta joġbu jikteb mhux kollha ta' ma naqrax il-daktar politika tiegħu, imma meta għandu jagħti ħasla, meta għandu jwissi, jagħmilha u jagħmilha mod skiet ħafna. Jitkellem ċar, jitkellem si jgħidha kif inhi, u jiena hekk joġbuni n-nies li jgħidha kif inhi. U dax qed jgħid, ħana qradi għax di importanti, di tellajnija fuq il-Facebook page tagħna u tista' ssubuha fuq Newsbook fuq Times, meta Newsbook ġiet tajba ħafna, hemm il-verżjoni bl-Ingliż u tafas buttuna u tista' ġibha bil-Malti. Ok? Huwa fatt li ħadd ma jista' jmedih li gvern Laburista qiegħed jaqla' ħafna kritika minħabba ċerti ħbiberi żejda ta' politiċi Laburisti ma biżmien fi żmien meta gvern kien hemm mexxi minn Dr. Joseph Muscat. Huwa fatt li dawn l-ħbiberi żejda mal-politiċi mal-businessmen ma bdowx meta tela gvern fit-2013, imma ilhom jeżistu għal snin twal. Xorta waħda jibqa' l-fatt li huma xi ħaġa li ttappa n-politika Maltija u għandhom jinqataw illum qabel għada. Huwa ħażin li Prim Ministru jew membru oħra ta' gvern ikunu ħbib kbar jżommu relazzjonijiet personali mal-qirb ħafna ma' ċerti nies tal-biżniss li jista' jkollhom interess kbir u influenza u anki jimmanipulaw deċiżjonijiet meħuda mill-gvern. Naturalment dawn il-biżnismen jirsistu biex deċiżjonijiet li gvern jittieħdu mod jaġevolawhom minn flok isiru 100% favur l-interess pubbliku ġew bilanċ bej il-1% u 99% u meta jkun hemm del-biberija żejda dejjem favur il-1% mur għax dar isir fil-sigriet. Dar isir fil-mistur ma jkunx hemm meetings, ma jkunx hemm civil servants, ma jkunx hemm minuti, ma jkunx hemm skrutinju. U qed jitkellmu ma' decision makers. Huwa ħażin li jkollok il-persuna li tmexxi l-assoċjazzjoni tal-iżviluppaturi bħala konsulent tal-gvern u żgur li huwa ħażin. Thank you, Jasmine, għax naqna ngħidu għadi li min huwa responsabbli lill-membri tiegħu qatlu n-nies qiegħed hemm konsulent mal-gvern. Kif jista' jkun? Ma qatlux il-medium patch u dat jaqbżu għall-membri tagħhom. Ma jistax ikunux. Industrija li kulħadd jgħid li hemm bżonn li tkun regolata u kontrollata l-industrija tal-bini tal-kontratturi. Aħjar ikollha dak li mexxija jagħti parir li gvern mhux ta' bxejn l-iżviluppaturi għandhom il-poter li għandhom. Irvinajna l-ambjent ta' pajjiżna biex erba' min-nies ħaxnu bihom. Għax di terġa' min qed jiggwadanja mhijiex il-maġġoranza ta' Malta. Alright? Nifqgħu hawn issa għal telet parti u nikkonkludu dak li qal minn fil-telet parti tal-programm. Tajjeb, grazzi ħafna Simon waqfa ta' reklami mbagħad kif għalilna Simon lura hawnhekk.